Il-professur reverendu Fater Peter Saracino Nglott jgħid li d-deċiżjoni fir-referendum trid tittieħed wara li l-persuna tkun irriflettiet u għażlet skont il-kuxjenza. Kattoliku li jivvota iva wara dan il-proċess ma jkunx qed jagħmel dnub. Anzi, għal Fater Peter Saracino Nglott jagħmel ħażin dak li l-kuxjenza tgħidlu biex jivvota iva u mbagħad nhar is-Sibt imur fil-post tal-votazzjoni u jivvota le. Kattoliku li jkun ħaseb u li fil-kuxjenza jkun iddeċida li jaqbel mad-divorzju, ikun qed jagħmel dnub jekk jivvota favur? Pjuttost naħseb li jkun qed jagħmel vot jekk jivvota kontra. Jkun qed jagħmel dnub jekk jivvota kontra. Għaliex il-prinċipju huwa għandek dejjem timxi skont il-kuxjenza. Ir-raġunament li l-għażla trid tittieħed skont wieħed xi ħoss fil-kuxjenza kienet ħarġet minn ittra li bagħtu lill-midja grupp ta' assisin prominenti qabel il-kampanja ta' referendum. Filwaqt li dakinhar il-Kurja ma qalitx li din l-istqarrija hija skorretta tant li sorsi jgħidu li l-Arċisqof kien jaf biha sa mill-bidu u approva, issa t-ton inbidel għal kollox. Banalisti jiddeskrivu ċertu atteġġament tal-Knisja mhux bħala sempliċement ikkampanjar illi għandhom dritt għalih iżda bħala teddid u kruċjata.